Naħna il-membri tagħna tawna id-dokument li ġew ippreżentati fejn kienu qegħdin jiġu mitluba li jiffirmaw dan id-dokument u qed jagħtu awtorizzazzjoni lill-MCAS biex ikun jista' jagħmel dan it-tip ta' monitoraġġ li naħsbu li hemm ksur ta' diversi liġijiet fih. Jidrina li dan huwa ksur ta' Data Protection Act li jista' jkun anke ta' xi liġijiet oħrajn. Għana tajna d-direttiva naturalment biex niproteġu nissalvagwardjaw id-dinjità professjonali tal-ħeċers l-imkas. Tinkwetana il-fatt ukoll li jista' dana jimpatta sew ir-relazzjoni tal-impjegati mal-imkas jista' jkun ukoll ikun hemm informazzjoni li dan huma lecturers jista' jkun ikollhom kuntatti fl-industrija u dejna jkollha wider ġifieri implications ukoll.